Fl-ewwel nofs ta' din is-sena kważi 370,000 persuna f'pajjiżna sifru il barra minn xtutna bżieda qawwija ta' madwar 21,000 fuq is-sena ta' qabel skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dan hekk kif bejn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra kienu sifru kważi 348,000 persuna minn pajjiżna. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ l-aktar ċittadini Maltin li sifru kienu l-irġiel bi kważi 200,000 waqt li kien hemm iżjed minn 170,000 nisa. L-aktar faxxa ta' età ta' dawk li sifru minn Malta kienet dik ta' bejn 25 u l-44 sena, b'riżultat ukoll ta' qatt kbir ta' żgħażagħ li fl-aħħar xhur sifru apposta biex jattendu avvenimenti partikolari, inklużi kunċerti mużikali. Il-maġġoranza s-safar tal-Maltin sar lejn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, bl-aktar wieħed ikun l-Italja b'aktar minn 136,000 fil-perjodu msemmi, wara l-Italja segwa is-safar lejn ir-Renju Unit bi kważi 44,000 persuna. Spanja, Franza u l-Ġermanja li wkoll huma destinazzjonijiet popolari anke mal-Maltin għal vjaġġi tagħhom. L-NSO wkoll ħabbar li l-infiq kollu tal-Maltin f'dawn l-ewwel 6 xhur kien stmat li laħaq kważi 330 miljun euro li jfisser 11% aktar minn dak li kien irreġistrat fl-istess perjodu sena ilu. Kienet irreġistrata wkoll żieda ta' 3.3% fl-att ta' rieli li damu barra. Din iż-żieda fl-att ta' passiġġieri li ħarġu minn pajjiżna u anke fl-infiq tagħhom huma riflessi fil-livell aħjar tal-għajxin tal-poplu Malti wawċi b'riżultat tal-qagħda ekonomika b'saħħitha fil-pajjiż.